Is-sigriet ta' amministrazzjoni li tagħti riżultat fis-soċjetà huwa li tħares lejn kulħadd. L-iktar ħaġa faċli huwa li tibda teskludi u tibda tiġġudika. Il-kuxjenza soċjali, ir-ruħ soċjali tiegħek mhux hekk tkun isma' jiena ħanara kemm ħajna xxieli mhux neskludi nies, ninkludi nies, tajjeb, u l-iktar ħaġa huwa li ma niġġudikawx. U dik l-open-mindedness rajniha wkoll fil-miżuri li għamilna, ġifieri semmejna l-pensjonanti tajjeb l-iktar dettall qabel. Huwa settur fejn il-pajjiż investa fil-pensjonanti, imma ma ninsewx ukoll f'dak li huma pereżempju żgħażagħ. Jekk insemmi biss kien morru ftit lura kien il-Partit Laburista tajjeb li introduċa dritt tal-vot ta' 18-il sena. U jekk niġu għandi l-elezzjoni huwa wkoll Partit Laburista li qed jintroduċi f'elezzjoni ġenerali il-vot għal dawk kollha li għalqu 16-il sena. Ġifieri dawn iż-żgħażagħ tajnihom vuċi. Vuċi f'eżerċizzju demokratiku. L-aħħar budget ukoll l-istipendji żidnihom b'10%. Nerġa' ngħid fi żmien ta' pandemija. Il-familji, jekk iridu morru għall-familji jew familji il-miżuri li kien hemm kienu kbar ngħid jien, kellek pereżempju child care b'xejn. Il-miżura li hemm ħafna nies komplu jaħdmu jew kien hemm min saħansitra ħareġ jaħdem b'dik l-għajnuna u kabbarna l-ekonomija tagħna x'kien iktar nies jaħdmu f'dik l-ekonomija. Itteppjajna sors li kien sors biex ngħidlek idle iktar fis-sess femminili għax noħorġuh. L-in-work benefit. Hemmhekk għamilna differenza kbira l-dħul tal-familji, ġifieri mhux biss mela jekk inti għandek child care b'xejn, imma jekk inti ħriġt fid-dinja tax-xogħol issa u qabel ma kontx tajjeb, tieħu l-in-work benefit. Kienu kollha tapering of benefits itnaqqis fit-taxxa. Donna ninsewh jew ħadni for granted. Dak kienu kollha miżuri it-targetjati għal dawk li huma familji bit-tfal, forsi t-tfal tagħhom dew jikbru. Min jixtaq jixtri dar, sistema tal-first time buyers. Il-gvern saħansitra hemm istanzi fejn joħroġ id-depositu u jagħmel tajjeb għall-loan li tieħu inti. Huma kollha miżuri li targetjaw il-familja. U fil-fatt jekk wieħed ħares lejn dik li hija statistika, u nerġa' ngħid mhux statistika li għamilt jien jew li għamel NSO li għamel Prim Ministru, statistika internazzjonali ssib li hemmhekk ukoll pajjiżna huwa wieħed minn ta' quddiem. Jekk inħares lejn il-home ownership biss, il-home ownership tajjeb, illum qed nitkellmu f'Malta li għandek madwar 80% tal-poplu kollu illi huwa sit ta' daru. Mhux tal-li 80% tal-poplu kollu huwa sit ta' daru, tal-li minn dawk 80% iktar minn 70% minnhom m'għandhomx loan fuq dik il-proprjetà. U dik il-persentaġġ huwa ħafna. Fatt tkun titkellem ma' sħabek barra mill-pajjiż, dejjem kumment li dejjem taqla li intkom pajjiż tal-homeowners. U vera, ġifieri pajjiżna huwa fuq quddiem net, kelmu 80% illi għandhom proprjetà tagħhom fejn joqogħdu u minn dawk għandek iktar minn 70% laqas biss tfadallhom lhom. Speaks out.